Il-politika soda li għetjuhu l-gvern fil-konfront tal-kustjoni tal-immigrazzjoni irregolari għet t fuq attakki personali fil-konfront tal-Prim Ministru Joseph Muscat u l-familja tijaw. Fil-jem li għaddew Joseph Muscat kelleb b jibes fil-konfront tal-pajizi Ewropej illi mu juru solidarieta ma pajizna. U għasaħan sitra wissa illi malta t-tistanna iktar solidarieta mill-Unjoni Ewropeja u musti jittollera illi din il-problema tina l ġemp Madankollu, id dekirazzjoni til li għamil Joseph Muscat fl jiem waslu sabiex fu sit soċjali ta' Facebook għaddej attak mill aktar oċjen fil konfront tal prim Ministru u l-familja tiegħu. Fos dawk li dan l-attak fuq Facebook hemm l-eks Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Borg Olivier. Fuq Facebook Borg Olivier kien fost dawk li għażel li defes li tfal ta' Joseph Muscat u jgħid li Muscat għandu minxie Dan l-attak mill eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista sar fl-istess żmien il kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Buzutil lum qed jitkellem kontra l-politika soda tal-Gvern Malti fil konfronta politiċi Ewropej dwar l-immigrazzjoni irregolari. Dan fl-istess waqtu li ħareġ il kap tal-Partit Nazzjonalista qed jappoġġja l-petizzjoni kontra il gvern Malti lill-Membru Parlamentari Ewropew Nazzjonalista David Kaza kien qed jiġbor fi Brussell.